F'5 snin bejn l-2017 u l-2021 l-Awtorità ta' Djar ġabret 392 ċavetta ta' postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali war li ġew investigati numru ta' abbużi. Dan ifisser li grazzi għall-infurzar u l-ispezzjonijiet li jitwettqu ta' kull sena, dawn il-postijiet se jmorru għand persuni li verament għandhom bżonn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes sostna li b'dawn l-ispezzjonijiet qed jiġi mħares il-ġid tal-Maltin kollha, hekk kif l-abbużi li jsiru fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali ma jeffettwawx biss lill-persuni fil-bżonn, iżda wkoll lil kull min ħallas it-taxxa biex jagħmel dawn is-servizzi possibbli. L-abbuż qatt mhuwa tollerat. Aħna min-naħa tagħna konna ċari 4-5 snin ilu, illum qed naraw ir-riżultati li kull sena l-awtorità mhux biss tagħmel ispezzjonijiet imma wkoll tieħu passi fejn ikun hemm xi forma ta' abbuż fuq il-proprjetà u l-beni tal-Istat. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid Mekkej sostna li daqskemm huwa importanti li l-awtorità tinvesti fi stok ġdid, daqstant huwa importanti li l-bini jkun użat b'mod responsabbli u mingħajr ebda abbuż. Għal sfortunatament kien hemm ukoll każijiet ta' frodi fejn xi ħadd saħansitra wiegħed akkomodazzjoni soċjali lil xi ħadd fil-bżonn biex jieħu eluf ta' euro f'depożiti. L-Awtorità Djar fil-waqt li qed timpenja ruħha li żżid stok ta' housing soċjali qed timpenja ruħha wkoll li ma tħallix ċertu abbużi jsiru fil-housing tagħna. Fosthom li persuni jokkupaw mingħajr titlu proprjetà tal-gvern, fosthom li persuni jkunu qed jużaw għal skopijiet kummerċjali l-proprjetà tal-gvern, inutli nippruvaw ngħidu isma' kemm qed inkunu soċjali fl-istess ħin imbagħad ma ninvestux f'dan it-tip ta' infurzar. Kull min jaf b'xi abbuż f'dan is-settur jista' jikkuntattja lill-awtorità fuq in-numru 8007 2294 sabiex jirrapporta anke b'mod anonimu u konfidenzjali.